Minkejja l-bidla fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista ma nbidel xejn. Minkejja l-messaġġi mill-elettorat li l-istrateġija elettorali tal-Partit Nazzjonalista mhix taħdem, il-mod kif jaħdem il-Partit Nazzjonalista ma nbidilx. Mhux biss mill-2019 iżda mill-elezzjoni tal-2013. Dawn id-dikjerazzjonijiet għamilhom il-ġurnalista esperjenza Rejfil Vassallo f'artiklu fil-Malta Today, fejn fost oħrajn innota drabi li l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista imorru fl-istituzzjonijiet Ewropej ifittxu kundanni għal pajjiżna. Vassallo staqsa kemm il-starriġ irid ikun hemm u kemm il-telfa f'elezzjoni biex partit jifhem li ċerti strateġiji ma jkunux qed jaħdmu. Fl-artiklu tiegħu Vassallo jindika li din mhix l-unika problema u jgħid li l-poplu Malti jistenna wkoll li xi kultant l-oppożizzjoni toħroġ policies li jaħdmu jew xi tip ta' viżjoni politika. Dawn mhux domandi li ġejjin minn għandi biss, jikteb Vassallo, li jżid li dawn ġejjin minn għand kull tip ta' nies, inkluż ex-membri tal-Partit Nazzjonalista li issa mid-der għandhom bżonn xi forma ta' riabilitazzjoni. B'din tal-aħħar tkun referenza ċara lejn il-fatt li l-ħadd li għadda il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li min irid imur lura fil-Partit Nazzjonalista l-ewwel għandu jirriabilita ruħu. Xi ħaġa li kiteb dwarha wkoll l-editorjal tat-Torċa bit-titlu Ir-riabilitazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. It-Torċa qalet li Bernard Grech ħalla lil ħafna sorpriżi meta minflok ħareġ lit tal-biberija għamel kundizzjoni għal min jiftillu jerġa' jħares lejn il-Partit Nazzjonalista. Dan jixed milli ma skola taħsib ġej Bernard Grech. Fil-fatt, il-kap tal-Oppożizzjoni ġej minn dak il-grupp fil-Partit Nazzjonalista li għadu jemmen li tul is-snin il-Partit Nazzjonalista ftit li xejn żbalja u minflok żbalja biss minn telqu għax oġbitu aktar il-politika li kien qed jipproponi ħaddieħor, jgħid l-editur tat-Torċa li mbagħad għamel lista ta' bidliet li għandu jgħaddi minnhom il-Partit Nazzjonalista.